Ġuvni ta' 30 sena ilu għal dawn l-aħħar 8 snin jama ftit ftit. Ommu titkellem ma' One News. Jena għandi t-tifel tilef id-daw tajnejh minn 2. Waħda tilifar kollox u waħda din naqra. Għandu bżon lajnuna tan-nies, ġiġo operajnieħ u suppost operajnieħ f'Lulju. Iżda meta l-om marret ma' bina f'Lulju, indunat li l-operazzjoni ma setgħetx issir. Għal dan kollu ma natat l-ebda raġuni. U reġa' għallu qiegħed fil-waiting list. Issa da suppost operaħ f'Lulju. Ma jistax ikun ħaneqpaw sejdinek. Sissa duħat ma qal l-ġuvni meta ser issir din l-operazzjoni importanti u dan briskju li r-raġel jitlef il-ftil dawl li baqalu. Nattella li, sorry, ma rridx nistenna għattela ġdak suppost operat f'Lulju. Għattela jitlef id-daw naqra tajnejh li għandu li fadallu għattela ħanżom responsabilta lilkom. L-om tajt lil One News li diġa ħadet żewġ loans biex dibatu l-Ingilterra jagħmel operazzjonijiet li kellu bżonn, iżda din id-darba m'għandix minn fejn. Jiena m'għandix minn fejn nagħmilha privata, għax li kieku kelli minn fejn nagħmilha privata, jiena meta ngħidlek ħaġġix loans mill-bank bin-naqqa tal-pensjoni u qed ngħidlek m'għandix minn fejn, jiena bi 371 li għandi fix-xahar ma nistax nagħmel xejn. Qudiem dan kollu ma jifdal xejn ħlif li l-om tistenna u tittama li t-tifel sa dan it-tant ma jitlefx id-dawl. Dejjem nikbih jien, kun kammur ħdejja qas ngħidlu. Dejjem nikbih tara lilu. U t-tifel xi jgħidlek inti? Ma toqgħodx tinkwita jagħmel li toqgħod ma mhux billi tajt toqgħodx tinkwita kif nara hekk anke ħutu. Ngħidulhom aħjar ġara lili milli ġara lilu.